Il-qorti qatata li Ryan Xkembri li kien sit il-More Supermarkets wettaq frodi meta der f'kuntratt li fih iddikjara li kellu dejn ta' 3.5 miljun euro meta kien jaf li ma kienx għadu r-rappreżentant legali tal-katina ta' supermarkets. Il-qorti notat li l-att pubbliku li sar minn notar fl-20 ta' Ġunju tal-2014 jiġi kkanċellat filwaqt li kopja tas-sentenza tingħadda lill-Kummissarju tat-Taxxi lill-FIAU, il-Kummissarju tal-Pulizija u l-President tal-Kunsill Notarili. Is-sentenza ngħatat brabta ma' żewġ kawżi ċivili li More Supermarkets Limited u More Holdings Limited fetħu kontra Edmond Mulliet u Alexander Farrugia flimkien ma' Ryan Xkembri, Adrian Agius u Kassar Xkembri Limited. Il-kawżi nfetħu f'Novembru tal-2014, 5 xhur wara li sar il-ftehim dwar id-dejn. Raġel ta' 34 sena miż-Zimbabwe ġie kkundannat sentejn ħabs wara li tressa l-qorti mixli b'attentat ta' serq minn ħanut f'Taslima. Huwa ġie akkużat ukoll li saraq flus kontanti minn karozza wkoll f'Taslima f'Jannar li għadda. Fil-bidu ta' din is-sena ir-raġel ammetta li prova jisraq minn ħanut tal-ħaxix f'Taslima li ma daliet ma ġiex eżekwit minħabba xi ħaġa inċidentali u indipendenti mill-volontà tiegħu. Il-Maġistrata dakinhar Monika Vella kienet laqgħet it-talba biex qabel tingħata s-sentenza isir rapport dwar il-qagħda soċjali tar-raġel u se tkun qed tagħti s-sentenza fid-29 ta' Marzu li ġej. Żagħżugħ Ingliż ta' 17-il sena ngħata multa ta' 3,000 euro wara li fil-qorti ammetta li aggredixxa żewġ uffiċjali tal-pulizija fis-swieqi. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Zachary Zammit xied kif żewġ pulizija kienu tbagħtu f'tali braċ fejn sabu żewġ nisa viżibbilment imnikta bil-wifqa ħdejn il-karozza bl-imputat fiha jgħajjat magħhom. Wara li nħareġ mill-vettura, l-imputat ipprova jaħrab mill-pulizija u nstab ftit tal-ħin wara u kien hawn l-imputat attakka u darab lill-istess pulizija. Meta kkundannat li żagħżugħ il-qorti osservat li l-imputat huwa minorenni u sussegwement kien ikkoopera mal-awtoritajiet. Huwa ġie multat 3,000 euro li l-qorti ordnat li jridu jitħallsu fi żmien sena.